għandi xi ħaġa nixtieq noħroġha fil-pubbliku. Infatti għal dan il-għam ser nagħmel dan il-video llum. Fid-dinja dejjem kif nara jiena, kif nara s-sitwazzjoni jiena, hemm żewġ potenzi sewwa. Hemm dik reliġjuża u hemm dik ekonomika. Dawn it-tnejn huma il-padruni tad-dinja li jiġbdu l-ispak. Sewwa bejniethom qegħdin jippruvaw jiffurmaw in-New World Order. Issa kif kont iddiskrivejta jiena f'dan il-ktieb sewwa li ppubblikajtu fl-2014 kien hemm il-famuża Knisja Kattolika, l-istituzzjoni tas-soċjetà Ġiżwita li dawn kienu iddraftjaw pjan kif se jiġbdu l-kulħadd ġo l-istess nasba. Is-sitwazzjoni dak iż-żmien meta kont qed nikteb dan il-ktieb u hemm ieħor qablu li kont irtirajtu dan ktieb li kont irtirajtu. Kont irtirajtu għal żewġ raġunijiet. Il għaliex ngħidilkom daqsxejn l-istorja mela. Dana kont ktieb jiena. U ma nafx kif saru jafu bija mill-Amerika batu għalija biex nagħmel katina ta' seminars ġo Texas. U ovvjament aħna timmorru lura fl-2013. Il-ktieb ippubblikajtu fl-2011 minn għalija. Ħaġeb. Wara ippubblikajt The Gospel of Forbidden Truth. Issa, mara, kont se ngħid xi ħadd, mara, għax niftakar sew li kienet mara batit li email. U kienet faħritni mill-ktieb illi ktibt jiena. U jiena bdejt ngħid imma kif saret taf bija din il-mara, għas jafni ħadd jiena. Awtur underrated bħali kif taf bija din mill-Amerika. Ma ħadtix bi kbira għaliex fil-2012 Giorgio Tsoukalos ta' Ancient Aliens, ta' dik is-serja Ancient Aliens kien batli wkoll biex jixtru xi kotba tiegħi ta' The Gospel of Forbidden Truth. Infatti kont għamil deal magħhom kienu bdew ibiħħu għall-Amerika dak iż-żmien kont għadni qed nippubblikaw Malta jiena. Dejt nippubblikaw ma' Amazon mill-2015 il quddiem. Però sal-2014 kont għadni qed nippubblikaw Malta. Sewwa d-distribuzzjoni hawn Malta u pubblikar hawn Malta u printjar kollox hawn Malta. Ġifieri isni ma tantx rajta bi kbira għal kif isiru jafu bija barra minn Malta n-nies. Il-kelma tiġri l-affarijiet illum permezz tal-internet fil-li ma jaf ħadd bik, fil-li b'daqqa waħda jaf kulħadd bik. Però dik kienet daqsxejn stramba. Din ta' dan kien it-tielet ktieb tiegħi. It-tielet ktieb tiegħi da. Insomma, din il-mara kien battit li email. U għalt li wara xaba tifħir, ovvjament tellatni u l-leċ il-ġenna di. Għalt li biex tixtieq tistidinni għax tifforma parti minn soċjetà, għalt li sabu l-ktib tiegħi interessanti ħafna u jixtiequ jistidnuni biex nagħmel katina ta' seminars ġewwa Texas, Houston. Ma jienet, l-alla. Għasiret nemmen, insomma, u għed titkellem mal-mara dak iż-żmien u għedtela. Mart li m'intix qed tara stramba, għedtela stramba għal xi jiena. Għedtela għax isni qed nagħmel suċċess nara stramba, għed li le, għed li m'intix qed tara stramba,
Għatli daw għandhom bżonn lilek biex titla tagħmel seminar għatli l-Amerika. Għattila veru jien, għattila l-Amerika, jien li għandhom bżonn. Insomma, u din riflettaj daqsxejn fuq għadin biċċa xogħol. Ma rispondejtix kont din il-mara. U reġgħet batitli. Kienet batitli tinsisti biex testabbilixxi kontatt miegħi biex insiru nafu xulxin biex issa din biċċa xogħol kienet hekk. Kollox imħallas mela titjira mħallsa l-Amerika l-Texas. Alloġġament b'xejn u seminars għandi nsejt kemm kienet diversi ġimgħat nagħmel is-seminars ġo Texas. U ma rispondejtix kont. Ovvjament, jiena biex nirrispondija, jiena rrid nara din ġenwina jew le din l-affar. Jiena reġgħet batitli darba oħra t-tielet darba u xorta ma rispondejtix. U ma t-tielet darba din ma rispondit ma reġgħetx batitli darba oħra. Ġifieri korrespondenza tagħna waqfet hemm. Jiena darba biss irrispondejta il din il-mara. U niftakar ma bagħtitx iżjed. U għad nisallhom bil-mistoqsija. X'kienet eżatt din l-istedina? Nixtieq norjulkom il-ktieb illi kont ippubblikajt, però qiegħed fil-garaxx biex ngħidilkom il-verità, fil-garaxx għandi munzel kotba. Bi 13,000 euro kotba għandi fil-garaxx. Tal-kotba li kont ippubblikajta Malta u kont irtirajthom kollha mill-ħwienet dak iż-żmien biex nibda nippubblika mal-Amazon. Storja daqsxejn twila. Dak iż-żmien dawn is-suġġetti ma kinux jinżlu tajjeb ma' ħadd, infatti mhux ħanoqgħod insemmi ismijiet, però ħansemmi xi ħaġa. Dak iż-żmien issa ma nafx għadux l-unika wieħed, però dak iż-żmien kien tista' tgħid business uniku li kien jippubblika, jipprintja u jimmaneġġalek il-kotba fil-ħwienet tiegħu stess. Dana kotba il-ħwienet tiegħu qegħdin u Malta u Għawdex anke fuq il-ħani qafel. Sewwa u kien qalli insejx xi jsejjaħ bħalissa, kien qalli isma' daqsxejn jaħraq dan il-ktieb, qalli biex nippubblikawh, qalli sewwa. Għalli ovvjament għalli dan il-ktieb ħajkollna xi ngħidu ma' ħafna nies. Għalli speċjalment mal-Knisja Kattolika għalli. Għatlu biex espressjoni tal-libertà jien. Għalli veru, għalli però għalli mhux jiddispjaċina għalli mhux ħan jaħduh f'idejna da għalli. Għalli jekk titinqasmulek, għalli però u kollox f'idejk inti. Għatlu mhix problema. U minn hemm dit il-biċċa xogħol. U minn hemm u minn hawn din il-mara saret taf bejja. Sewwa u ovvjament wara żmien qisni mhix bżajt, però qed bida jiġini f'moħħi l-memorja ta' dik id-diskussjoni li kelli ma' dal-aġent ta' din il-kumpanija tal-kotba u għalli jismek għalli ħanweġġaw ħafna qlub għalli ħajkonna l-problemi. Sewwa dik ġietni ġo moħħi. U mbagħad għamilt 1+1 bl-email ta' dik il-mara, qed naħseb jiena ma nafx. Forsi bdejt niġri ħafna moħħi, però ovvjament kien kteb jaħraq u qed għax kont nikteb la kontrolla li żmien. Battur tirajtu. Da. Għasabda nsemmi jismu. Xi sentejn ilu kont fajt xi paġni tiegħu fuq il-Facebook. Publikajt xi paġni minnhom. Minn dan il-ktieb. U għarġajġ bittom l-ura. Insomma, pero ħadd xi affarijiet minnu, dan il-ktieb rġajtu publikajthom assantom fil-kotba kollha. Kollha f'żewġ kotba minnhom, The Gospel of Forbidden Truth u f'dan. Dan jaħraq ta' veru. Anka riti ġiżwiti għandi fih, The Rite of Induction tal-isqfijiet, sewwa fejn jibdew niżlin fis-Swedija, ġifieri u dwar jekk taraw l-ewwel verżjoni ta' dan il-ktieb.
quantum gnosis, sewwa. Gnosis qed nirreferi għal dak l-arfien quantum gnosis illi titħaffer, verament titħaffer biex issejbu. Sewwa, għal dak iż-żmien hemm meta kont dejt nirriċerka dawn l-affarijiet mhux l-internet, il-Facebook kien għadu fl-infanzja tiegħu u veru ħadd bażni dan il-ktieb daħal nagħmel suċċess bih jiena ma tantx għamel suċċess għax kelli nirtiraħ. Però insomma kont ħadd ħafna affarijiet, ħadd ħafna ġuż minnu tajtu f'dan il-ktieb ukoll. Issa hawnhekk kan dan jaħraq ta' veru dan il-ktieb. Jibda mild u mbagħad jibda sejjer. Nitkellem ħafna fuq The Rothschild ukoll, fuq il-konspirasiji illi għandhom meħejjija illi dak iż-żmien kienu konspirasiji teoretiċi, però llum m'għadhomx konspirasiji teoretiċi. Niftakar kien hemm preżentatriċi ta' programm li dak iż-żmien kien għadu Super One. Kelli żewġ intervisti magħha taf kienet qalt li isma' qalt li titrabbi oxra ta' kokkudrilli. Qalt li għal dawn it-tip ta' suġġetti. Qalt li għax ħajattakkawk. Ovvjament, naf. Infatti dak iż-żmien biex kont lesta lejhom, però isni kont naf li la nikteb dawn l-affarijiet u għadni nikteb dawn l-affarijiet, però llum m'għadhom daqshekk xokkanti daqskemm kienu qabel. Niftakar meta kont ħax nitkellem dwar l-alieni fit-2009. Literalment speċjalment meta kont mort fuq xarabank. Ħasbuni miġnun, u infatti t-tensjoni li kelli dak il-ħin dejt naħsibha nqumx nitkellem jew li għax qed ngħidilkom it-udjenza li kienet tkun f'dak il-programm kienet udjenza medjokra, niftakar f'persuna li għandu komunità reliġjuża wkoll kien jieħu l-gang miegħu ħalli kif jgħid ejmen iqumu jċabċqulu daw. Jagħmlu dillirju u burdell, hemm ġew dak it-tip ta' nies kien ikun hemm ġew. Dak it-tip ta' nies illi l-ħarġa tagħhom hemm kienet, kull nhar ta' Sibt hemmhekk kienet tkun. Insomma, u meta kont ħriġ nitkellem fuq diversi affarijiet, diversi programmi jiena fuq okkult, fuq out of body, fuq alieni, fuq Luċiferjanizmu fil-verità xi jfisser fuq dawn l-affarijiet. Naf kont qisni the odd one out ta' Malta jien dak iż-żmien. U fil-fatt dak iż-żmien kont qed nifforma ġo moħħi x'inhu jiġri f'din id-dinja. X'inhu jiġri? Għaliex maħniex nindunaw, ovvjament meta mbagħad dieħel fl-istudju okkultistiku dejt nidħol f'affarijiet spiritwali li konxjament mhux kulħadd l-istess livell qiegħed. Sewwa, ovvjament qed għalhekk dawn in-nies mhux qed jindunaw. L-ewwel nett inti mindu titwielet eżatt ismagħhom ġejjin. Kif titwielet eżatt dottrina reliġjuża u skola. Dottrina oħra li inti iġibuk zombi. Sewwa minn meta tkun qasituk nifs daw. Mill-ewwel dottrina. Għalla sa 16 toħroġ robot minn hemm. Kif ipoġġuh toqgħod. U infatti kont għamilt riċerka xejn estensiva, tant kienet estensiva li frixta mbagħad fuq żewġ kotb oħra. U dħalt ukoll fis-sitwazzjoni globali tal-ħakma, il-ħakma spiritwali, il-ħakma fiżika u l-ħakma psikoloġika. Kont ktibt żewġ kotb oħra forma ta' novella, series, psychological thriller dan kien għadu insomma xemmek għadhom wieħed jismu The Sin Ritual u ieħor Brotherhood of the Fallen Star. Dawna bażikament jenfasizzaw fuq l-imblok tal-Franċiżi għaw Malta u dak iż-żmien fis-seklu 18 meta The Rothschild bdew bil-ħakma tagħhom ekonomika fuq id-dinja flimkien mal-Knisja Kattolika. L-Knisja Kattolika ovvjament tmur lura dawn l-aħħar 1700 sena. Però biex nifoka daqsxejn fuq illum,
U l-affarijiet kif qed jiżvolġu sal-ġurnata tal-lum dak il-bastiment l-istorbju ta' aeroplani militari li qed nisimgħu matul il-ġurnata u matul il-lejl. Affarijiet il-gwerer li qed isiru, il-vaċċinazzjonijiet, ikel ikkontaminat, ilma ikkontaminat, viruses, il-klima, jikkontrollawlek il-klima, ħafna affarijiet iċ-ċipeb illi rridu letteralment iġibuna babbi sewa, mass depopulation rridu jagħmlu daw. Meta taqqad kollox flimkien tibda tinduna x'inhu jiġri u min huma dawn it-tnejn. Min huma dawn. Issa jiena barra dawn it-tnejn li diġà semmejthom il-Knisja Kattolika u The Rothschild huma ovvjament il-bosses tal-banek. Sewwa, il-bosses tal-banek. U mhux qed nitkellem fuq il-banek biss, dawn ovvjament. Dawn allat fuq din id-dinja l-istess ħaġa bħall-Knisja. Sewwa, u dawn jaħdmu flimkien. Aw min forsi qed jgħid li isma' da għax mhux Kristjan qed jitkellem kontra l-Knisja u mhux Kattoliku qed jitkellem kontra l-Knisja. Nassigurakom l-aħwa illi l-Knisja xejn sew. Min ma daħalx fil-fond ta' din l-istituzzjoni reliġjuża sewwa, jiena forsi jmurlek xi qoddiesa jew imur jarma fil-festa, jew delittant, jew inkella skużi sempliċement reliġjuż ta' fidi, u ma jasalx iżjed minn hekk. Jiena sibt il-ħin f'ħajti fejn nistudja l-Knisja Kattolika u affarijiet li ntqajt magħhom tal-bliq, ġifieri. Nista' ngħidilkom li f'700 sena il-Knisja qatlet minn 60 sa 70 miljun ruħ. Dawn huma kollha dokumentati. Sewwa, però ħafna minnhom issa sparixxew. Speċjalment meta jgħidulek illi fl-Inkwiżizzjoni il-Knisja Kattolika ma kienitx tagħmel twettaq atroċitajiet. Sewwa, tgħidlek le ma kienet tikkastiga n-nies, sewwa, però ma kienux isiru torturi. Il-Knisja hekk tgħidlek illum, però dan huwa veru xejn. Sewwa hemm dokumenti illi jgħidulek jiena kelli tliet ħbieb tiegħi qassisin u kienu warewni ċertu affarijiet. Wieħed Ġiżwit miet u wieħed kien missjonarju u l-ieħor kien qassis ukoll, tliet qassisin. Insomma, il-Ġiżwit mhux qassis, minn għalli dak qassisin dawk il-Ġiżwiti minn għalli iva. Kienu warewni anke affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' arkeoloġija u Malta, ġifieri li poġġew għal-mador fil-katakombi ta' Sant'Agata affarijiet tal-bliegħ. Ġifieri ċertu sorsi jiena nkun ġibthom minn ċertu nies sewwa, u kienu jgħiduli ħafna affarijiet, u kienu joruni ħafna affarijiet. Eżempju rigward l-atroċitajiet li kienet twettaq il-Knisja Kattolika, jekk nidħlu fil-Kruċjati, fl-Inkwiżizzjoni u fl-invażjonijiet ta' artijiet pagani, eżempju l-Afrika, is-South America, sewwa, hemm dawn wettqu atroċitajiet tal-massa. Wieħed illi ma jemminx f'dan li qed ngħid jiena jew inkella ma jaħdux tal-inqas inkonsiderazzjoni li dawn huma stejjer storiċi, jgħidlek mhux veru, però dawn din hija history, dawn huma affarijiet veru, ġifieri l-Knisja mhix mill-gustużi, ġifieri. Ma mmorrux il-bogħod, fit-tieni gwerra dinjija. Il-Knisja Kattolika għenet in-Nażi biex jaħarbu minn ġol Ġermanja, meta ovvjament il-Ġermanja spiċċat assedjata minn kull
konfini. Sewwa, Knisja Kattolika kienet għenet lin-Nazi. U aġenti u uffiċjali tal-Gestapo u tal-SS. Knisja Kattolika kienet biċċa waħda kienet mal-Axis Powers. Sewwa, l-istorja konvenzjonali tgħidlek illi Hitler sewwa wettaq suwiċidju. X'wettaq suwiċidju? Ma tħarax. Wettaq suwiċidju. Kieku tajjeb. Imma mhux veru. Wishful thinking għal min jaħseb hekk, mhux veru. Dak ħarbuh sewwa. Ġifieri l-Knisja Kattolika minn dejjem kienet maħmuġa. Minn dejjem. Ara, mill-aspett pubbliku timxi mal-mentalità tal-bniedem. Sewwa, illum taf li l-bniedem għandu ħafna drittijiet, sa ċertu punt għandu ħafna drittijiet, allura tgħidlek irid noqgħod attenta kif naġixxi m'għadniex fi żmien qullaċ il-Medjuevu fejn nista' naqbad lil xi ħadd għax qed jixrob koċċ qed jieħu smuti tal-ħass u tal-ħjar u ngħidlu int saħħar u naqbad u naħar u rrid noqgħod attent għallhom kif naġixxi. Sewwa, imma da ma mmorrux il-bot sa 30-40 sena ilu hekk kienet għadha taġixxi l-Knisja Kattolika ta' ġifieri. Sewwa, kemm morru eżempji naf ġol-Ewropa stess, sa 30 sena ilu kien għataw dawk l-istituzzjonijiet li kienu jissejħu Magdalene Sisters, istituzzjonijiet fejn kienu jieħdu tfajliet li jew jinqabdu pregnant imsieken u l-ġenituri tagħhom brainwash jagħti li jkollhom. Sewwa jaħduhom hemm mela abbandonajt it-tifla tiegħek għax għamlet żball, tfajta ġo din l-istituzzjoni sewwa għad-disgrazzja tas-sorijiet biex joqogħdu jirrejpjaw ilek huma u jissawtuha jaħqruha u jiddiskriminawha u mbagħad ġiex il-qassis u jirrejpjah ilek ukoll. Sewwa u joħorġu minn hemm ishom hemm ġienen hemm sieken jekk joħorġu minn hemm daw. Jiġifieri u tafal xi isimgħu din ukoll tafal xi din Magdalene Sisters għax hemm issa mela minn għalija fil-xi 400 sena ilu jekk m'iniex ser żball, il-Madalena għamlu qaddisa mbagħad. L-ewwel aħbuha kemm felħu l-Kattoliċi, u mbagħad għamluha qaddisa. Sewwa, għalhekk kien hemm dawn l-istituzzjonijiet dak it-tip ta' titlu, The Magdalene Sisters, sewwa, għax għalihom kienet ħarlot prostituta il-Madalena, però ma jistgħux jgħidu li din kienet veru għax l-Evanġeli m'hemmx miktub waħda sillaba waħda li tindikalek li dawn il-versi qed jgħidulek isma' il-Madalena kienet prostituta liha. The sinning woman. Sinning woman min hija sinning woman? Qed ġifier m'hemmx referenza evidenti konkreta li qed tgħidlek isma' dan il-vers veru qed titkellem fuq il-Madalena, mela allura veru. The sinning woman. U kien hemm ħafna. Sewwa ġifieri dawn qabdu għamlu nisġu storja u malajr waħlu fil-Madalena, għax ovvjament il-Madalena skont għajdu toħra teorija li kienet din il-mara ta' Ġesu. Sewwa u kellu żewġ titfal minnha, Joshua u Juda u Sharon. Insomma biex ma nitlaqx fl-istorja oħra. Ġifieri dik daqsxejn ta' background fuq il-Knisja Kattolika hemm ħafna affarijiet tal-waħx ta' ir-ritwali li jsiru taħt il-Vatikan, ġifieri, meta speċjalment meta ssir ir-rite of induction tal-Ġeżwit, tal-of Ġeżwit, sewwa. Hawnhekk qiegħed, u jekk jogħġobkom dan ta' fejn qiegħed ukoll, ħa ngħidilkom fejn qiegħed ukoll ippubblikat għax dawn mhux affarijiet illi issibhom fuq l-internet dawn huma affarijiet illi qegħdin Library of Congress minn għalija qiegħed l-Amerika. Mela ħa ngħidilkom fejn qiegħed eżatt. Mela, from the Library of Congress, Washington DC, catalog card 66-43354. Document made public in 1883 qed nitkellmu fuq ir-Rite of Induction, the Jesuit Rite of Induction tal-Waħx. Ommi ma tal-Waħx ħanaqralkom biċċa. Mela,
Issa da minn latinija sħiħa, ġifieri qed ngħidilkom, ħanaqralkom biċċa żgħira. Mela, I furthermore promise and declare that I will, when opportunity presents, make and wage relentless war, secretly or openly, against all heretics, Protestants and liberals, as I am directed to do, to extirpate and exterminate them from the face of the whole earth, and that I will spare neither age, sex, or condition, and that I will hang, waste, boil, flay, strangle, and bury alive these infamous heretics, rip up the stomachs and wombs of their women, and crush their infants' heads against the walls, in order to annihilate forever their extricable race. U tibqa' sejjer din hija right of induction, ġifieri, tal-bliħ. Eżempju, issa tajda xejn sfond żejra fuq il-Knisja Kattolika, hemm ħafna affarijiet oħra fejn siru ritwali fuq dak l-artal tal-obsidjan bil-Papa Ġiżwit naħa u bil-Kavallier in-naħa l-oħra, bil-Istallett, insomma bir-ras tal-Iskanjetru. Dan kollha affarijiet li tħalt fihom illu u kont ġbitt ħafna minnhom minn dan il-ktieb kont interajtu, insomma għadxi affarijiet minnhom u tfajthom f'kotba diversi. Biex indur daqsxejn fuq in-naħa tar-Rothschild u mbagħad nagħti daqsxejn ta' sfond żgħir x'inhu jiġri. Mela, ir-Rothschild bażikament bdew minn persuna waħda, minn jekk minn ix-sejr żball, Ansher Bauer Rothschild, sewwa dawn. Kun jomhom kien Bauer, u mbagħad bidlu ħar Rothschild. Sewwa Ashkenazi Jews, Lut. Ashkenaz huwa kien xi discendent ta' Abraham, dan jissemma fil-Bibja fit-Testament il-Qadim, sewwa fit-tib tal-Ġenesi. Ashkenaz. Da biddel kun jomu minn Bauer għal The Rothschild. Issa Rothschild bil-Ġermanis tfisser sinjal aħmar. Sewwa, bażikament dan beda jibni dan il-bank banking house żgħira, però mbagħad ma' żmien din l-evoluzzjoni ta' dan il-bank ġie imperu kif nistgħu naraw illum. Il-bankijiet maġġuri prinċipali li jeżistu fid-dinja huma ta' Rothschild. Nistgħu ngħidu l-ikbar minjeri tad-deb u tal-fidda li jeżistu fid-dinja u bjar ta' żjud huma kollha taħt idejn ir-Rothschild biex ma nsemmix affarijiet oħra u kartels b'alleanza u business conjunction ma' Knisja Kattolika u mal-mafja u dawn l-affarijiet. Kull gwerra li kien hawn sewwa tista' tgħid li mara mis-seklu 18 il-qoddim kull gwerra li ġiet instigata tista' tgħid li kienet iffinanzjata minn The Rothschild. Jista' jkun ukoll mill-Knisja wkoll. Sewwa, però biex nagħti daqsxejn ta' spont tista' narġa' naqbes għall-gwerer. Għax hawnhekk hawn xi ħaġa interessanti ħafna. Fejn nisimgħu daqsxejn. X'jgħid fejn jgħidha bħalissa. Mela. Mela da meta kienu ħalqu ir-Rothschild dik il-kalt tal-Illuminati sewwa tal-imdawlin. U dana kont ġibt dell-informazzjoni minn ktieb The Synagogue of Satan, xi ħaġa. The Synagogue of Satan. Li kien kitbu xi ħadd Hitchcock. Biex nagħti daqsxejn ta' spont żgħira dwar x'kienet l-intenzjoni ta' dawn The Rothschild fil-bidu, ovvjament għadha tiġi implementata l-biċċa, isimgħu daqs mela ħanara fejn qiegħda. By May 1st, 1776, Wiseout had fulfilled his duty. The society was complete, Hitchcock says. The proposition of the Illuminati
was to divide the Goyim, or jew kella di Goyim, all non-Jews. Ġifieri din tapplika għal dawk in-nies li mhumiex Lut. Through political, economic, social and religious means. The opposing sides were to be armed and incidents were to be provided in order for them to fight amongst themselves, destroy national governments, destroy religious institutions, and eventually destroy each other. Sawa, u l-istorja tibqa' sejra. X'inhu jiġri llum? Meta aħna ngħidu gwerra tinqala u aħna naraw l-Unjoni Ewropea u l-Amerika meta kienet taħt Biden tiffinanzja l-Iżraeliti, insomma, dawn ishom untouchable, issa dawn imbledewwa l-Iżraeliti. Sewwa, ħadd ma jissalihom biex bil-fors għandhom l-Unjoni Ewropea. U qabel Trump kien hemm Biden u qablu kien hemm Obama u qablu kien hemm il-Bushijiet u Clinton tista' tibqa' sejjer. Jiġifieri dawn kollha jiffurmaw parti minn din il-New World Order u New World Order skont the Club of Rome tiffunzjona b'dan il-mod. Eżempju, United States of America. Waħda, dik Unjoni l-istess ħaġa bħall-Unjoni Ewropea. Sewwa, però dawn s'issa għadhom ma rnexxitilhomx. Illa li hemm unjonijiet oħra fid-dinja illi aħna ma tantx nafu bihom, però jeżistu qegħdin fi stat ta' formazzjoni, però l-iżjed nejn komuni huma l-Unjoni Ewropea u l-United States, l-Istati Uniti. Sewwa dawn iridu joħolqu Stati Uniti jew nkella gruppi ta' nazzjonijiet biex imbagħad dawn il-gruppi ta' nazzjonijiet kemm fl-Asja, kemm fl-Afrika, kemm fl-Ewropa u fl-Amerika jaqduhom f'daqqa u mbagħad jiġibulek New World Order, jiġibulek World Order. Kif kienu l-imperi l-antiki, eżempju niftakru il-Mongol Empire, niftakru l-Imperu Roman, niftakru l-Imperu Grek, niftakru wkoll imperi ma jispiċċaw qatt. Riċentament, l-Imperu Britanniku, sewwa u l-Imperu Repubblikan ta' Franza. U neħelem, mela l-Imperu Repubblikan Franċiż u l-Imperu Britanniku. Dawn kienu dak iż-żmien u ma' Spanja wkoll kienu superpotenzi fil-Mediterranu ġol Ewropa. Però Franza u Brittanja daw kienu qabdu f'taqbida li kienet iffinanzjata minn de Rothschild. Sewwa, infatti fil-gwerer Napoleoniċi il-biċċa xogħol kif żvolġiet u mbagħad kif komplew isaħħu lilhom infushom minn aspett ekonomiku ir-Rothschild kienet ġrat xi ħaġa. Mhix ġrat fis-sens seħħet il għaliex kien ippjanata li ssir din il-ħaġa. Mela fil-battalja ta' Waterloo, sewwa fil-1815, jekk m'iniex ser żball, il-forzi Repubblikani kienu tilfu għall-battalja. Issa dawn ir-Rothschild kellhom spiji illi kienu ovvjament kienu ikollhom permess biex jgħaddu minn kull blockade. Blockades militari, sewwa ħadd ma kien ikun jista' jgħaddi minn blockade militari. Però dawn il-couriers, il-messaġġiera, il-korvett ta' Rothschild kienu kunu jistaw jgħaddu, ovvjament, għax dawn ikunu kollhom permess speċjali biex jgħaddu, dawn untouchable sewwa, biex jieħdu il-messaġġ lill-aħwar de Rothschild li kienu mqasmin fl-Ewropa sewwa, ovvjament kien hemm il-Bank ta' Pariġi, il-Bank ta' Londra, il-Bank ta' Swiss Bank u tifhem il-banek tagħhom kienu qed jinfirxu ma' kull imkien. Issa, mbagħad il-qudiem dew joħorġu anke mill-Ewropa u jmorru ġol Asja. Issa x'ġara f'din il-biċċa xogħol meta l-courier ta' min kien hemm bħalissa jħossib il-Bank ta' Londra. Insejx kien jismu. Kien hemm wieħed mill-aħwa jieħu speċifikament ħsieb il-Bank ta' Londra, dan hawn suġġett ħalt fih tista' taħseb 2014 dak tibtu. Kemm jiġu 11 sena ilu? 11 sena ilu. Ja, eżatt, 11 sena ilu.
toqgħod tiftakar kollox, bismiet kollox. Insejt ismu insomma dan il-feratru storiku. Li kien għamel, ovvjament kien irċieva l-aħbar li Napoleon telef il-battalja ta' Waterloo u Nelson kien rebaħ. Insomma, u le mhux Nelson bħalissa. Wellington, id-duka ta' Wellington, mhux Nelson Admiral. Id-duka ta' Edinburgh, Wellington. Kien irċieva l-aħbar illi Napoleon kien telef il-battalja x'għamel. Dak iż-żmien il-British bonds dak iż-żmien kienu jgħidulhom consuls. Issa x'għamel kien għamel daqsxejn ta' manipolazzjoni ekonomika. Dak wieħed mill-membri mill-aħwa tal-familja de Rothschild li kien inkarigat mill-Bank ta' Londra sewwa kien ħareġ l-aħbar illi fil-verità l-Ingliżi tilfu. U kien ġiel il-nies tiegħu jaqbdu jbieħu l-consuls jaqbdu jbijawhom sewwa u bdew jbijawhom meta ovvjament il-currency kienet għolja. Meta il-consuls kienu għolin, bdew jbijawhom daw. U meta banek oħra bdew jaraw x'inhu jiġri il-bank ewlieni ta' de Rothschild daw qalu illa hemm xi ħaġa ħażina. Daw qabdu jbieħu wkoll bla doċċ. Kulħadd beda jbieħ di l-istess ħaġa bħal meta tiġri fil-kripto eżempju, jew f'currencies oħra. Sewwa inti meta tiġri xi ħaġa jkun hemm xi ċaqliq u kulħadd jibda jibżgħu ħadd ma jkun jaf x'inhu jiġri fil-verità jibda jarawlek il-currency li jiżla, jibdew iħossu li ġrat xi ħaġa ħażina. Allura biex ma jitilfux iżjed jaqbdu jbieħu dak il-ħin. Sewwa? X'jagħmel da? Meta l-currency niżliet għax kulħadd beda jbieħ bla d-doċċ, il-currency niżliet u beda qabad l-aġenti tiegħu kollha biex jibdew jixtru. Sewwa? U beda jixtri meta l-currency niżliet, jiġifieri da beda jixtri biċ-ċejp issa u xtara żbanka l-kulħadd. Xtara kollox. U dawk betaraw issa li beda jixtri sewwa u xtara kollox da. Bażikament l-Ingilterra ġaba għal-kob tiegħha, l-Imperu Brittaniku ġabu għal-kob tiegħha, xtara kollox biċ-ċip. Sewwa, dawn bieħu kollox meta l-moneta kienet fl-aqwa tagħha. Jiġifieri bieħu kollox bloli, nefqu kollox. U meta il-currency niżlet baxxiet totalment da xtara kollox. U mbagħad raġatu għaliet, sewwa allura jridu jerġgħu jixtru minn għandu bloli da. Tista' tgħid li ġab l-Imperu Brittaniku għal-kob tiegħu. Infatti, għadha tituża sal-lum il-frażi jgħidilek di kienet proprjament kien qala da de Rothschild li kien inkarigat mill-Bank ta' Londra. Jgħidlek ma jinteressanix li ma pupazz jipoġġi fuq it-tron tal-Imperu Brittaniku. Il-veru imperatur mhux dak li jpoġġi fuq it-tron, imma dak li jikkontrolla xmajjar tad-deb u tal-currency. Infatti lek jgħidulu bank, inti bank bl-Ingliż x'inhi? River bank, flow għaliex flow, cash flow, river, cash flow, river flow, bank, river bank, qed tifhem kollox assoċjat man-natura però mbagħad kollox jeqilbu b'in aspett simboliku. Għandna ta' nidħlu fis-simboliżmu, reverse symbolism u hekk jiġifieri. Bażikament dik kienet l-istorja kif isiru da insomma l-gwerra huma kollha businesses sewwa fl-aħħar mill-aħħar ġew bil-Malti jitnejku mis-soldati li mietu fil-gwerra Napoleoniċi. Amma daw komplew jifirxu l-banek tagħhom ġo l-Amerika. L-Amerika ġara. Mhux Andrew Jackson, ma nafx li ma president kien. Fis-seklu 19 da 18 kien għajjarhom ukoll a-den of vipers l-Rothschild għax da ma pretendix li xi ħadd minn ġol Ewropa minn l-Ingilterra jiddomina u jikkontrolla l-karisi tal-Amerika.
Għax dawn kellhom charter ta' 10 snin minn għalija. Iċ-charter ta' 10 snin kien li huma kellhom jiftħu Central Bank ġol Amerika biex bih jikkontrollaw l-Amerika, jikkontrollaw u jimmonitorjaw il-karenzi tal-Amerika. Però meta mbagħad iċ-charter skadielhom sewwa il-Senat Amerikan, inkluż il-President, ma rridx jistabilixxihom jerġa', ma jridx iġeddidulhom, sewwa ovvjament ir-Rothschild ma ħadux pjaċir. U qalu li jekk m'intix se ġeddidilna iċ-charter, sarbat il-konsegwenzi u daw bes rasu ma ġeddidulhomx. U mbagħad inqalat il-gwerra tal-indipendenza. Batulhom armata Brittanika u l-Amerikani mbagħad jiġġieldu mal-Ingliżi u ħafna affarijiet imdaħlin fiha u ma' żonerija u minestra sħiħ affarijiet dawn li għaddejjin kienu dak il-konflitt. Palma kienx għaddej fl-istess ħin fl-imblok tal-Franċiżi u Malta kollox kien organizzat ġifieri. Mhux ta' xejn. Il-kavallieri ċedew, mhux biss għax kien hemm ħafna Franċiżi fl-ordni tal-kavallieri kienu ħajjiġu sforzati biex jiġġieldu kontra pajjiżhom meta ġie Napoleon. Il-kavallieri Franċiżi għażlu li ma jiġġieldux kontra il-patrija tagħhom. Sewwa, l-istorja tgħidlek però ħafna affarijiet iżjed minn hekk, iżjed deep minn hekk. Sewwa jmorru dik l-istorja ta' Malta, tal-imblok ta' Malta, ovvjament daw ridu jinċanaw kull imkien. Minn aspett ekonomiku u minn aspett militari wkoll. Illum qed narawha tiżvolġi din. Sewwa, meta infatti il-provaw jestabilixxu foothold ġo Russja, ir-Rothschild, fi żmien il-Tsar Alexander tielet minn għalija ma nafx tikkwatawniex, ma nafx li ma wieħed kien. Tsar Alexander żgur kien. Sewwa, dan ovvjament ma tpermettilhomx li jestabilixxu Central Bank ġol illum jissejjaħ il-Federal Bank. Federal Bank, sewwa. Ma tawhomx permess li jestabilixxu Central Bank ġo Russja. Ovvjament, u dawn eddewh l-gżar tar-Russja illi jekk ma jtihomx permess jestabilixxu Central Bank ġo Russja, ovvjament sa jattakkaw. Dan l-hom mhux problema. U ddaħħal flotta Russja fil-Mediterran, ġifieri. Dawn ir-Russi minn dejjem għal-bibhom kienu. U ma kien sar xejn, insomma. U minn dak iż-żmien law baqgħu bit-tilwima. Sallum għadhom bit-tilwima. Infatti, għal xi taħsbu intkom skont li naħseb jien, ovvjament hemm affarijiet oħra. Ma' żmien li żwelġew hemm affarijiet iżjed politiċi profondi, però din ma naħsibx li ntnesiet jiena. Għaliex din il-gwerra kemm bejn ir-Russja u l-Ukrajna, bejn l-Iżrael u l-Palestina, bejn l-Indja u l-Pakistan, dawn huma kollha gwerer plus gwerer oħra li tisiru ġol Afrika li ma nafux bihom, gwerer oħra ġol Asja li ma nafux bihom aħna. Sewwa hemm ħafna iżjed gwerer li tisiru, mhix gwerer bil-fors militari, hemm gwerer oħra militari li ma nafux bihom, però hemm gwerer oħra illi huma ta' natura differenti. Sewwa, ġifieri din ma ntnesietx li saret ta' 200 sen ilu, meta l-gżar tar-Russja rrifjuta li jagħtihom permess biex jistabilixxu Central Bank ġo Russja, sewwa, u għadna narawha din salhom infatti ir-Russja qatt ma kienet missieħba ma' potenzi Ewropej. Mis-17 seklu law mindu dawn ħadu rridni f'idejhom. Sewwa. U din għadna narawha sal-lum infatti meta qabad Putin jifqgħu il-bjar tal-ISIS ġo Sirja. L-ISIS min huma? Min huma l-ISIS? Mhux għadda tal-Amerikani bħal Al-Qaeda min qatlu lil Gaddafi. Niesu qatluh lil Gaddafi, mhux l-Amerikani u l-Ewropej qatluh lil Gaddafi, min qatlu lil Saddam. Mhux l-Ewropej u l-Amerikani qatlu lil Saddam. Għaliex meta tela Trump il-politiċi kollha tal-Ewropa ħaduha kontrih. Għax hu bħal Putin
kontra dawn it-tnejn. Kontra dawn it-tnejn. Però ovvjament l-affarijiet isiru bil-għaqal. Meta tkun president ma tistax taqbad u titkellem kif qed nitkellem jiena, sewwa. Xort qed nitkellem b'ċertu għaqal da jiena mhux qed naqbad u ngħid għalkemm affarijiet ma tistax toqgħod iddur mal-lewża tittejdhom. Sewwa qegħdin hemm għalhekk għandek l-espressjoni tal-libertà, però dawn huma dokumenti storiċi, dawn huma affarijiet li ġraw, mhux qed nivventom jiena jew qed nikdeb biex nagħmel malafama għal xi ħadd, dawn huma qegħdin hemm. Kif infatti tajt dak id-dokument li għandi kif semmejta Jesuit Right of Induction, semmejtu qiegħed kataloged Washington DC, ġifieri. Dawn huma affarijiet li jien mhux qed nivventom, da qegħdin hemm. Meta qabad jifqa l-bjar tal-ISIS, Putin. Umbat rrid jidħol, umbat meta daħal fil-Mediterran, rrid jidħol fil-Port ta' Malta biex jagħmel refueling jekk min isser żball fi żmien Joseph Muscat u Joseph Muscat ma ħalliex. Jien hekk qed mill-ewwel qed mhux pupazz Joseph Muscat ukoll ma ħalliex, ovvjament għax l-ordni tiegħu kienet li għal dawk kedewwa. Joseph Muscat pupazz tal-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea hija pupazz kemm tal-Vatikan u kemm tal-Rothschild. Jiġifieri tagħmel 1+1 hemm qegħdin. U Putin mhuwiex, għax Putin iġġildilhom. U għeddidhom kien meta kien daħal fis-seklu 18 bil-flotta tiegħu ġo Russja. Sewwa, jiġifieri dawn huma affarijiet storiċi li ġrawat u r-repercussions tagħhom qed narawhom illum għadhom għaddejjin. Oħra, di tal-bastiment. Tal-bastiment. Di reċenti għaddejjin minna bħalissa. Għaliex jiena rajt ħafna kummenti fuq il-Facebook u ma bdejx nifhimhom. Isew forsi għax in-nies mhux qed jifhmu s-sitwazzjoni. Mela, is-sitwazzjoni ta' dak il-bastiment li kien qiegħed f'baħar internazzjonali, però viċin Malta, kien sejjer jagħti għajnuna umanitarja sa fejn nafu aħna umanitarja ġol Palestina, għax il-Palestina qiegħda tiġi attakkata b'mod kontinwu mill-lut. Il-lut nafu minn huma diġà enfasizzajt sewwa m'għandix għalfejn kompli nenfasizza. Dawn huma untouchable għax għandek l-Ewropa u l-Amerika ta' Biden u ta' qabilhom li kienu jipproteġu għall-Iżrael issa qiegħda tiġi protetta biss mill-Ewropa, mill-Unjoni Ewropea. Sewwa, u dak kien il-vapur kien sejjer bl-ikel, kif infatti ġranna aħna fit-tieni gwerra dinjija. Sewwa, meta kien ġejja dik il-flotta żejra bl-ikel għal Malta u faqawhom, bombardjawhom, kull ma daħal nofs vapur kien u kien salvana. L-istess ħaġa li għatt umanitarju sewwa u kienu sejrin dawn bl-ikel hemmhekk. Issa ħafna minn nies bdew jikkommentaw li ma nafux fih dan il-bastiment, isma' skużi ta' inti taħseb illi se tħalli mela jafu dawn illi l-Unjoni Ewropea qiegħda hekk granfata fuq l-Ewropa. U inti se tidħol titlob l-għajnuna l-anqbattem sewwa ġol baħar internazzjonali se titlob għajnuna l-għadu tiegħek u l-għadu tiegħek irid jitla' jagħmel ispezzjoni fuq il-vapur tiegħek. Sewwa daqsxejn antipatka l-biċċa xogħol. Anke li talbu l-għajnuna, sewwa però dawn ma kellhomx ebda għażla oħra xi jagħmlu, il-vapur kellhom bżonn l-għajnuna. Issa li bdej li ma nistax nifhem. Għax qed għal xiex in-nies qed jikkummentaw kontra dan il-vapur. Għax qed jgħidu ma jafux fih il-vapur. All right, ħadd ma kien jafx fih il-vapur, però sa fejn nafu aħna li dan kien il-vapur illi se jagħti l-għajnuna lill-Palestina. Sal-Palestina nafu x'pajjiżu sewwa li spiċċa vittma tal-Iżraeliti il għaliex l-Iżrael iridu dik il-parti tal-art ta' għalihom ukoll. Sewwa, issa qasdik l-arfejn għodu huma metaħħom aħseb wara l-Palestina. Imma insomma, u jiena bdejt naħseb, all right, ovvjament mista ħedha jidħol Robert Abela, il-Prim Ministru, għax pupazz ieħor bħal Joseph Muscat, mista ħedha jidħol. Mhux kustjoni
xtajt il-Kostituzzjoni tagħna, għax il-Kostituzzjoni tagħna ġabuha chewing gum, jiena ġbajt nara vapuri tal-gwerra deħlin il-port il-kbir. Iġġifieri, mela vapur tal-gwerra militari jista' jidħollok il-port il-kbir bil-kanuni. U vapur umanitarju ma jistax jidħol. Come on, man. Ġifieri hemm affarijiet. Jien naf ovvjament mhux kulħadd jaqbel miegħi f'dawn l-affarijiet. Ma jien kif qed nara jien sewwa għandek dawn is-superpotenzi ta' bla wiċċ illi il-monopolju u l-amministrazzjoni tad-dinja tista' tgħid li qiegħed f'idejhom jew maġġoranza tad-dinja qiegħed f'idejhom sewwa ma naħsibx illi il-Prim Ministru tagħna għandu fejn idur. Jekk jingħata l-ordni minn għandek ta' bla wiċċ isma' dak qiegħed fejn l-ibħra territorjali tiegħek kważi tħallehx jidħol. Da qed irid jagħmel. Aħna u barra ma nafux x'inhu jiġri eżatt, allura naqbdu ngħidu lill-Prim Ministru x'il-Prim Ministru kattiv m'għaliex x'kultant il-Prim Ministru jsib ruħu daru mal-ħajt. Ma jistax jagħmel mod ieħor anke tal-vaċċini eżempju. Il-vaċċini kellu jagħmel li forsi ma rridxu. Sewwa, però min-naħa l-oħra kieku jiena politiku u naf x'tinvolvi l-politika naf li jekk se nitlem fuq isma' dan nafu jiena ma jafux walla bniedem imdaħħal fil-politika, nafu jiena u tafu intkom. Jekk naf jiena li jekk ħanibqa' tiela fir-renk politika sma' ħajkolli nasal f'punt fejn jiena l-għażla ma tibqax tiegħi, mela allura ma nitlax ikollli niġi nisforzat jiena biex nagħmel affarijiet illi ħajkunu atroċi kontra l-volontà u l-kuxjenza tajba tiegħi, mela allura nirriżenja. Ma nibqax nimbotta lejn dik il-kariga, kieku jien, imma daw in-nies li qegħdhom qegħdin fil-kariga għażlu l-flus u l-spotlight. Qed tifhem u bil-Malti qed jiġu jitnejku, allura huma iżjed qed jaraw l-affarijiet personali tagħhom milli kif se taffettwa din is-sitwazzjoni lill-popli tagħhom. Dik hi l-ħaġa ma tantx hemm fejn iddur, jiġifieri. Ma nafx, naħseb jiena qed biżżejjed ħani qafaw għalax ma rridx ma tintawlu iż-żejn, ma rridx indejjaqkom. Issa min jaf meta naġa nagħmel video ieħor. Ċaw u grazzi l kulħadd.